qegħdin nippreparaw bħerqa għal kunċert kbir tal-aħħar tas-sena ġewwa Kottonera. Il-minuta tibda issa, George Bonello, mużiċist. X'kienet l-ewwel memorja tiegħek li fiha ddeċidejt li tixtieq tibda karriera fil-mużika? Il-mużika dejjem kienet ġo fija, fil-familja wkoll jiġu retta mingħand l-antenati tiegħi, dejjem affaxxinatni dak il-ħoss li joħroġ minn ġol l-istrument. Kien hemm xi mument partikolari li tħares lura u tgħid kemm jiena kburi bih? Il-grupp Kantera riċenti ħadna sem kunċert ġewwa The Kennedy Center f'Washington u kienet memorja mill-isbaħ li tagħti kunċert ġewwa Kennedy Center. X'inhu l-proġett li jmiss tiegħek? Il-proġett li jmiss ta' Kantera huwa il-ċelebrazzjoni tal-aħħar tas-sena ġewwa Kottonera. Magħna ser jingħaqdu diversi kantanti femminili wkoll, għandna diversi sorpriżi bħas-soltu u nħeġġu n-nies biex jiġu u jarawna nċelebraw l-aħħar tas-sena flimkien.